Waqt li kienet qed tieħu sehem fil-programm TVM iċ-chairperson tal-Kummissjoni maħtura mill-Partit Nazzjonalista biex tħejji r-rapport tat-telf elettorali diżastruża Anne Fenech, qalet li l-Partit Nazzjonalista m'għandux jaċċetta l-istedina li l-Oppożizzjoni timxi id fit mal-Gvern f'kumitati u fit-teħid ta' deċiżjonijiet ta' importanza nazzjonali. Saħqet li l-Oppożizzjoni fir-rwol tagħha m'għandix tkun parteċipi mad-deċiżjonijiet li għandu jieħu l-Gvern. Din l-offerta tal-Gvern sabiex, pereżempju, jiena qrajt ikun hemm anki membri mill-Oppożizzjoni li jkunu anzi parti minn ċertu assoċjazzjonijiet, gruppi, eċetera, jiena naħseb li dik hija daqsxejn perikoluża. Waqt li ammettiet li l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern kien maqtuħ mill-poplu ma tax widen għal bżonnijiet tiegħu, hija sostniet li l-uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista ma jistgħux jikkolaboraw mal-Gvern mingħajr ma jinħoloq konflitt ta' interess. Jekk inti tkun parti minn grupp, allura tista' tinqala it-tentazzjoni li dak il-vuċi li inti għandek sabiex tagħmel il-breaks u dak li jkun tajlu oj, stenna ftit. Hemmhekk ma naħsibx li għandek tagħmel hekk, imma għandek tagħmel hekk, dak ħadd tnaffru. Le ma naqbilx li l-Oppożizzjoni għandha tidħol bruħha u bġisimha f'dawn il-grupp. Il-kummenti ta' Anne Fenech jikkontrastaw bi kbir mal-mod u l-istil ta' politika li introduċa l-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat u li l-poplu appoġġja b'mod qawwi fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Il-messaġġ tal-Prim Ministru Joseph Muscat minn dejjem kien wieħed ta' għaqda u ta' tmexxija matura. Ma nistgħux neqgħu nazzjon maqsum fi tnejn u ħadd m'għandu jitħalla barra li xilkoll nagħmlu parti minn nazzjon wieħed. Dejjem tkellem fuq il-ħtieġa li nfittxu dak li jaqadna aktar minn dak li jifridna. Għal-kontrarju ta' dan jidher li l-linja tal-Partit Nazzjonalista tibqa' waħda negattiva u ta' konfrontazzjoni. Fl-ewwel diskors tiegħu bħala kap tal-Partit Nazzjonalista, Simon Busuttil qal ċaru tont li l-bibien tagħhom huma miftuħa biss għal min iġib il-Partit Nazzjonalista l-ewwel u qabel kollox. Dan tikkonfermah l-istess Anne Fenech meta qalet li jkun ħażin li nazzjonalisti jikkoperaw mal-Gvern qishom ingarżati miegħu. Se jekk dawn ħajidħlu ingarżati mal-Gvern, ma narax li hija xi ħaġa neċessarjament li ħadd ħaġa tajba. Plus ukoll hemm elementi. Oġbitu l-kelma ngarzati, Michael, oġbitu l-kelma. Mhux veru. Jidher ċar li saħansitra anke dawk li qed jitqabdu mill-Partit Nazzjonalista biex janalizzaw fejn żgarraw u joħorġu b'rakkomandazzjonijiet innovattivi għadhom iggranfati mal-politika tal-passat li l-poplu wera ċar li ma jridx iħaddan aktar meta tal l-ikbar rebħa elettorali lill-Partit Laburista fl-aħħar elezzjoni.